Insellmulkom. F'xandira diretta mill-Knisja Katedrali tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex, nilqgħukom għal din il-qudiesa b'suffraġġju tal-Papa Emeritu Benedittu XVI. Il-Knisja f'Għawdex tingħaqad mal-Knisja Universali mhux biss fis-soba għall-mewt ta' dan ir-raj spiritwali tagħha, imma wkoll biex titlob b'suffraġġju tiegħu. Il-Papa Benedittu XVI ħallina fl-aħħar jum tas-sena 2022, propju fil-31 ta' Diċembru, festa ta' predeċessur kbir tiegħu, il-Papa San Silvestru l-ewwel Qaddis, illi waqqaf il-Knisja l-Bażilika tal-Lateran f'Ruma, illi huwa l-katedral is-sede djoċesi ta' Ruma, u għalhekk tal-Isqof ta' Ruma li huwa l-Papa, u b'xi mod l-omm u r-ras tal-knejjes kollha tad-dinja. Il-Papa Benedittu XVI għandu rabta speċjali wkoll mad-djoċesi tagħna bħal kull Papa ieħor għaliex kienu willi tagħna bħala Isqof ta' din id-djoċesi lil-Monsinjur Mario Grech, illum Kardinal. U propju huwa il-Kardinal l-eminenza tiegħu Mario Grech illi se jmexxi iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla akkumpanjat mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma kif ukoll min-Nunzju Apostoliku il-ġdid għal Malta Savio Hontai Fai, illi din hija l-ewwel okkażjoni biex ngħidu hekk l-ewwel ċelebrazzjoni liturġika li se jkun qed jieħu sehem fiha fid-djoċesi ta' Għawdex. Mal-mewt tal-Papa Benedittu XVI fl-aħħar tas-sena, l-Isqof tagħna Anton Tewma ikkummenta hekk. Benedittu XVI, il-Papa li jimmarka sew 3 pontifikati għadda l-ħajja ta' dejjem. Kien it-teologu ta' Giovanni Paolo II. Kien il-Papa li bil-ġest tar-riżenja wera l-koerenza u l-kuraġġ tiegħu. Kien il-Papa Emeritu li għadda l-bqija ta' ħajtu f'talba għall-Knisja. U għalhekk bħala poplu Malti Wawċi aħna grati leh, mhux biss għax ġie jżurna fl-2010, imma wkoll għax tagħna żewġ rajja għad-djoċesijiet tagħna, l-Isqof Mario Grech u l-Arċisqof Charles Scicluna. Dawn iż-żewġ isqfijiet it-tnejn ingħataw il-ħatra tagħhom bħala isqfijiet mill-Papa Benedittu XVI. L-Isqof Mario Grech, illum Kardinal u Segretarju Ġenerali tas-Sinodu, kien ġie maħtur Isqof ta' Għawdex fis-26 ta' Novembru 2005 wara li l-istess Papa Benedittu XVI aċċetta r-riżenja tal-Isqof ta' qablu il-mibki Nicole Giuseppe Cauchi. Niftakru wkoll il-vjaġġ apostoliku fl-2010 meta il-Papa Benedittu XVI qiegħed quddiem ix-xbija għażiża tal-Madonna ta' Pinu il-Warda tad-Depp u stedinna biex insejħula bħala sultana tal-familja. Ejjew issa ninaqdu mal-kongregazzjoni miġbura fil-Katedral ta' Għawdex kif ukoll maċ-ċelebranti għal din il-quddiesa u nitolbu għal ruħ il-Papa Benedittu XVI illi l-funeral tiegħu sar il-ħamis li għadda. Janima din iċ-ċelebrazzjoni il-kor Kappella Sancta Maria Assunta taħt id-direzzjoni ta' Carmel P. Grech.
Inselmu lil daw kollha li qed jinaqdu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali kif ukoll permezz ta' Shake Television. Waqt li tislima speċjali lil semmija u dawk li jsegwu wkoll permezz tal-internet Radio Katedrali li qed jipprovdi s-servizz illejla għal din ix-xandira. Flimkien mal-Kardinal Grek jikkonċelebraw l-Isqof Anton Tewma Isqof ta' Għawdex kif qed aktar kmieni in-Nunzju Apostoliku l-ġdid f'Malta illi huwa Savio Hon Tajfaj kif ukoll l-Isqof George Buġejja Franġiskan illi huwa Isqof minn Għawdex huwa l-Vigarju Apostoliku ta' Tripli. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Eminenza, Eccellenzi, huwa ta' pjaċir kbir għalina li qegħdin flimkien illejla biex flimkien magħkom għażiż poplu ta' Alla nitolbu mhux biss għar-ruħ u b'suffraġġju tal-Papa Emeritu Benedittu, imma fuq kollox nitolbu lil Benedittu biex jidħol għalina qudiem il-Missier. Grazzi li aċċettajt Eminenza li tmexxi din l-Ewkaristija. Nixtieq ukoll nirringrazzja lill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Savio Hon Tajfaj li huwa n-Nunzju l-ġdid għal Malta, għal Għawdex u għal Libja li naqat magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni. Kif qegħdin taraw ukoll hawn magħna Monsignor George Buġejja li huwa l-Isqof fil-Libja fit-Tripli li nġabar magħna hawnhekk biex jitlob din l-Ewkaristija qabel ma jkompli l-missjoni tiegħu lejn Ruma. Ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħutej li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejn. Billi ħallejt dmirijiet ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġini, l-anġli bil-qaddisin kollha u lilkom ħutej tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla, fil-għoli t-tasmewiet, paċi fl-art lill-bnedmejn ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Roddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla, Missier li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdien Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemejn tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-ola Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu.
U Alla, inti llum b'kewba mexxejt il-ġnus warrafthom lil-libnek il-waħdieni. Fil-ħniena tiegħek agħtina li aħna li diġà arafniek bis-saħħa tal-fidej naslu biex nitaxqu bejk wiċċ imbuċ fis-sebħ tal-kubur tiegħek fis-sema. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Fil-Provinċja Ekklesjastika Maltija, il-lejla u għada l-ħadd niċċelebraw is-solennità tal-Epifanija tal-Mulej illi tagħlaq flimkien mal-Magħmudija il-żmien tal-miliet. Nisimgħu. Ħajiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal, jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara, id-lamijiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli, iżda fuqek jiddi il-mulej, u s-sebħ tiegħu ifeċ fuqek. Il-ġnus qatt jimxu fid-dawl tiegħek, u slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli, u dawwar għajnejk madwarek u ara. Il-koll miġbura ġejjin għandek, u liedek ġejjin mill-bot, u bniedek iġorruhom fuq id-dirajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi, u tħabbat u tintela qalbek. Għax fuqek taqa' il-kotra tal-ġid tal-ibħra, u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla għad jattuk, iġmla żgħar ta' Midjan u Efa. Il-koll minn seba jiġu, mobbija bid-deb u l-inċens, u jxandru it-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. U Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mixmara sa tru fl-art. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali. Islaten ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu. Iħimuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Għax hu jeħles lill-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Eħen għaddajjef u għall-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom. Jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni il-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lill-bnedmin bħalma issa ġie irrivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimu l-mulej.
Il-ġnus għad jimxu fid-dawl tiegħek. Smajna mill-ktib tal-profeta Eżajija fl-ewwel qari tal-liturġija tal-kelma għallum solennità tal-Epifanija tal-Mulej. Id-dawl veru, il-kewba illi tixel mhux biss fuq il-maġi imma fuq il-ġnus kollha huwa Ġesu Kristu. U dan id-dawl jasananna permezz tal-kelma tiegħu, il-bxara tajba, il-Vanġelu li id-diaknu se jxandar issa. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu: fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut? Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwatu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittiba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwielet il-Messija. U huma qalulu f'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeti. U int Betlem art ta' Ġuda, le m'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lil maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħathom Betlem u qalilhom: morru staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semew lis-Sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba mtlew ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw lit-tifel ma' ommu Marija, inxteħtu fl-art imuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imbagħad, billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-Mulej. Il-Vanġelu li smajna jixxandar propju issa minn Mattew kapitlu 2 versi 1-12 huwa silta għażiża ħafna għal mibki Papa Benedittu 16. Niftakruh fl-2005 l-istess sena illi fija laħaq Papa iżur il-Ġermanja għal twelidu għal jum dinji taż-żgħażagħ fejn f'Köln jew Kolon fil-Katedral Majestus jinsabu tradizzjonalment il-fdalijiet ta' 3 slaten maġi u kellimna b'omelija mill-isba f'dik l-okkażjoni. Nisimgħu l-omelija tal-Kardinal Mario Grech. Mela darba f'Raħal fid-Danimarka kien hemm iċ-ċirku. U ġara li bil-lejl iċ-ċirku ħan-nar. Sejt iċ-ċirku qabbat lil wieħed mill-buffej, għallu mur fir-raħal u qgħid lin-nies li ħadna n-nar. Itlubhom ħalli jiġu jgħinuk biex nitfgħu n-nar. Kieku l-buffu hekk għamel. Mara ħabbar l-aħbar li iċ-ċirku kien qabad. Imma dlon kien duna li jgħajjat kemm jgħajjat ħadd ma ta' każ tiegħu. Mhux għaliex in-nies ma semewx, imma x'in raw buffu jgħajjat li qabad in-nar, żammew ta' buffu u memnuħx. Ħasbu li kienet xi forma ta' pubbliċità biex jitħajru u jixtru xi biljett u jmorru għaċ-ċirku. In-nies
memnuħx u ma tawx każ tiegħu. U l-buffu baqa' mhux mifhum. Bibtiegħi din l-istorja tinsab ukoll f'waħda mill-kitbiet tal-filosofu Danis Kierkegaard. Imma hija wkoll storja li bija Joseph Ratzinger jibda dak li huwa meqjus l-isbaħ ktieb tiegħu Introduction to Christianity. Ratzinger f'kontinwità ma' dak li qal il-filosofu Kierkegaard iħoss li il-bniedem li jemmen jew addirittura il-Knisja huma xi ftejt bħal dan il-buffu. Jgħidu imma ħadd ma jagħti każhom. Il-bniedem tal-fidej illum huwa il-bniedem li kontinwament mhux mifhum. Imma ippermettuli jiena fl-istorja tal-buffu u fil-fatt li fl-1968 Ratzinger dak iż-żmien kien għadu teologu żagħżugħ għażel li jibda l-ktieb tiegħu Introduction to Christianity. B'din l-istorja nara xebħ bejn l-istorja tal-buffu u l-istorja personali tiegħu stess. Għalkemm u qatt ma qala dejn nara xebħ bejn l-istorja tal-buffu u l-istorja personali tat-teologu tal-Papa mill-Bavarja. Bħal buffu, Ratzinger ukoll kellu messaġġ importanti xi wassal. Ma kienx qed jitkellem dwar il-qerda taċ-ċirku, naturalment. Ma kien qed jitkellem fuq qerda oħra. Qerda metaforika illi dak li jissejjaħ il-relattivizmu ġab fil-kultura Ewropea, u allura anke fil-kultura tagħna. Imma bħal buffu, Ratzinger baqa' vuċi mhix mifhuma. Fil-fatt nistgħu ngħidu li dejn xi ħaġa kostanti fil-ħajja, fit-teoloġija u fil-papat addirittura ta' Ratzinger. Mintikum ftit eżempji. Joseph u l-familja tiegħu ma kinux mifhuma meta fil-kuntest nazzista fil-Ġermanja kienu urew reżistenza passiva. Joseph Ratzinger ma kienx mifhum bħala teologu meta staqsa jekk ċertu riformi li wara l-Konċilju Vatikan it-tieni xi ħbieb tiegħu kienu qegħdin jippromovu kienux ta' ġejt għall-Knisja. Ma ninsewx li Ratzinger kien teologu fil-Konċilju. U għal dan Ratzinger ħallas prezz qares. Mhux biss kellu jħalli l-katedra li kellu fl-Università ta' Tübingen, imma kellu jissagrifika l-ħbiberija tiegħu ma' diversi teoloġi oħra. Ratzinger ma kienx mifhum fi żmien li għamel Ruma bħala prefett tal-Kongregazzjoni tad-Dottrina tal-Fidej, fejn kellu fama ta' persuna riġida, inflessibbli. Kien jgħidulu il-cane di gwardja, il-kelb tal-assa tal-Ortodossija. U Ratzinger ma kienx mifhum bħala papa. Insemmi bħala eżempju id-diskors li għamel fl-Università ta' Ratisbona
u l-insistenza tiegħu fuq il-kontinwità bejn ir-raġuni u l-fidi. Ratzinger ma kienx mifhum anke wara li ħalla minn Papa. Fejn il-figura u l-memorja tiegħu qed tiġi użata, ipotelizzata biex jinħoloq antagonizmu bejn Papa Benedetto u Papa Franġisku. Ftit eżempji dawn li juru kif l-inkomprensjoni hija fattur kostanti fil-ħajja u l-missjoni ta' dan ir-raġel. Hawn naraw kif l-istorja tal-Buffy u l-istorja ta' Joseph Ratzinger huma paralleli u f'ħafna punti jixxiebħu. Dan ma jfissirx li Ratzinger ma kienx konxju li l-istorja tiegħu kienet bħal dik tal-Buffu ta' Kierkegaard jew li xtaq ikun bħal Buffu li ma jifhmu ħadd tafux. Ratzinger kellu qudiemu għażla jew jibqa' jfittex il-verità u l-verità biss u għalih il-verità ma kienet xejn ħlief Ġesu Kristu bir-riskju li dan iġib miegħu li ma jkunx mifhum mid-dinja ta' żmienu. Jew inkella biex jieqaf jidher ta' buffu jagħmel il-kompromessi mal-verità. Jieqaf ifittex dak li huwa sew, ġust, tajjeb, sabiħ u veru. Għal Ratzinger ir-risposta kienet ovvja. Qatt ma kien lest jagħmel kompromessi mal-verità jew jieqaf ifittixha. Tiswa x'tiswa. Ratzinger żgur li ma rridx ikun bħal Buffu. Imma xi kultant li jkun bħal Buffu huwa prezz li wieħed ikollu jħallas biex jgħix skont il-verità. Joseph Ratzinger kien bniedem li fettex il-verità fuq kollox. Imma kienu ukoll il-bniedem umli li qatt ma pretenda li jaf kollox, li kien sab il-verità kollha. Fil-fatt, ħajtu kollha kienet tfittxija kontinwa tal-verità, xewqa kontinwa li jidħol fil-misteru ta' Alla. U meta ma fehmx lil Alla, ma beżax jistaqsi. Bħalma għamel meta kien għamel żjara lil kamp tal-konċentrament ta' Auschwitz u qal Alla, għalfejn bqajt sieket? Għalfejn ippermettej dan kollu? It-tfittxija ta' Ratzinger għall-verità qatt ma kienet nieqsa mill-umiltà quddiem il-misteru infinit ta' Alla. Fl-aħħar għal Ratzinger għalkemm kien teologu ta' intellett brillanti, il-verità li kien qed ifittex qatt ma kienet verità astratta. Filosofu ieħor, Pascal, kien jagħmel differenza bejn Alla tal-filosofi u Alla ta' Abraham, ta' Isaac u ta' Ġakob. L-istess Ratzinger. Ma kienx qed ifittex il-kunċett tal-filosofi imma lill-Alla ta' Ġesu Kristu. Kienet l-imħabba ta' dan Alla. Il-laqa tiegħu ma' Ġesu li saqet il-ħajja tiegħu kollha. Fil-fatt, kif qal ħafna drabi li tkun nisrani mhux ir-riżultat ta' għażla etika jew xi idea, imma il-laqa ma' persuna li tagħti lil-ħajja orizzont ġdejt u direzzjoni deċiżiva.
U din hi il-persuna ta' Ġesu Kristu. Eżisti illum qegħdin niċċelebraw l-Epifanija. Il-Maġi li ħallew kollox biex imorru ifittxu it-tarbija. T.S. Eliot fil-poeżija tiegħu The Journey of the Magi jgħid this was all folly li għamlu il-Maġi. Dan kien kollu ġenn. Huwa ġenn li tħalli kollox biex tmur tfittex tarbija. Il-ġenn tal-Maġi jiġbaħ il-ġenn ta' Ratzinger. It-tfittxija ta' Ġesu Kristu, il-verità inkarnata, il-kewba ta' ħajtu ġalitu jagħmel affarijiet tal-ġenn. Imma għalihom kellu jħallas prezz għoli anke dak li jidher bħala buffu mhux mifhum. Eżisti Joseph Ratzinger għandu idaħħal lilna, meta ngħid lilna il-Knisja f'Malta u Għawdex fi kriżi. Għaliex aħna wkoll aktar ma jgħaddi żmien qed insiru nixbħu lil dan il-buffu mhux mifhum. Naħseb illi f'dan il-kuntest għandna għalfejn nistaqsu, għalfejn qegħdin nidhru bħal buffi. Forsi għaliex aħna stess battalna il-messaġġ ta' Ġesu Kristu? Jekk dejn hija raġuni allura għandna għalfejn nirrivedu sewwa dak li ngħidu, il-mod kif ngħiduh u ngħixuh. Imma jista' jkun hemm raġuni oħra. Aħna nistgħu nidhru buffi quddiem is-soċjetà għaliex nippruvaw inkunu dixxiepli awtentiċi tal-verità tal-Vanġelu. U fid-dinja dejjem kien hemm u dejjem ser jibqa' ostilità għall-messaġġ tal-Vanġelu. Jekk din hija r-raġuni għalfejn aħna qegħdin nidhru bħala buffi, allura ejjew inħarsu lejn il-figura tal-Papa Benedetto XVI u neħduh bħala mudell. U li mal-verità qatt ma għamel kompromessi, ikunx ikun il-prezz, u li emmen li s-salvazzjoni fl-aħħar mill-aħħar tiġi mill-bluwa, għaliex aħna dixxiepli ta' Ġesu imsallab, il-buffu imdendel mal-għowda, skandlu għall-lowt, bluwa għall-pagani, kif jgħid San Pawl. Din hija l-għażla li jagħmel Ratzinger. Għażla mhix faċli, li tiswa prezz. Din hija l-għażla li aħna mistiedna nagħmlu bħala Knisja u bħala nsara. U jekk xi darba nkunu f'mument ta' qtieħ il-qalb, ejjew niftakru f'dak li qal Benedetto XVI fil-bidu tal-pontifikat tiegħu. Tibżewx minn Kristu. Tibżewx minn Kristu. U ma jaħdulkom xejn, imma jagħtikom kollox. Iftħu beraħ qlubkom għal Kristu u ssibu il-ħajja vera kif iridu nittamaw li saba Papa Benedetto. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Il-Kardinal Awċi Mario Grech, illi kien il-Papa Benedetto XVI illi ħatru wisqof ta' Għawdex lura fl-2005 qed imexxi din il-qudiesa tal-lejla mill-Katedral ta' Għawdex b'suffraġġju ta' Benedetto XVI. Ippreżentana din il-figura ta' bniedem għaref u qaddis. Bniedem illi f'ħajtu kemm il-darba ma ġiex mifhum, anke meta kien Papa u saħansitra wara u llum. Bniedem illi fittex dejjem il-verità bla kompromessi u tanna mas-salib ta' Ġesu Kristu. U llum aħna nitolbu għalih u nitolbuh jenna bħala Knisja
nerġgħu nisimgħu jidwu dawk il-kelmiet fil-bidu tal-pontifikat tiegħu. Tibżgħux, Kristu ma jaħdilkom xejn, anzi, jagħtikom il-ħajja vera. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mismawi qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bieħsar kollox. Niżel mismawiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbu ħalina, banta taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bil-wiet skont il-kodba mqazza. Tal-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjejn u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li ma jinweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' modija waħda għal maħfra ta' dnubiet. Nistadna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. U tieżies imdawlejn bid-dawl ġdejt li der fostna fil-mulej Ġesu, nitolbu lill-missier għalina u għall-bnedmejn kollha. Nitolbu għal Papa Franġisku u r-raja tal-Knisja kollha. Ħajmexxu lill-insara u lill-ġnus kollha lejn Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk malejn. Għallu ruħi il-Papa Emeritu Benedittu 16 biex il-mulej iħadnu miegħu fil-glorja tas-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk malejn. Għal-mexxejja tal-ġnus biex jużew is-seta tagħhom għal ġid tal-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk malejn. Għal-bnedmin kollha li qed ifittxu sens f'ħajjithom ħajsibu bħal maġi il-ferħ tagħhom fil-qilma lil Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk malejn. Għalina hawn miġbura biex tul il-mixja tagħna fid-dinja inħejju ruħna għall-laqa mal-missier fl-eternità. Nitolbu. Missier etern li tajtna lill-ibnek Ġesu u tatina kollox miegħu il-qaxxewqat tal-poplu tiegħek u wettqu fil-mixja tiegħu lejn is-sema bi Kristu Siedna. Wassal il-moment tal-offertorju, il-moment fejn il-ħobs u l-imbit fuq l-altar jiġu offruti lill-Alla l-missier biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Bħalma l-maġi offrew lit-tarbija fiħdan Omma Marija fid-dar ta' Betlem ir-rigali tagħhom, jgħidilna l-Evanġelista fettħu it-teżori tagħhom deb, inċens u mirra. Aħna l-bnedmin noffru lil sit is-sema u l-art id-doni f'qajra tagħna biex hu jibdilhom kif nisimgħu wkoll f'waħda mit-talbiet tal-liturġija tal-lum fil-misteru kbir ta' mħabbtu, ġismu u demmu. Xi wħud f'isem il-komunità ekleżjali Awċija tellew l-offerti tal-ħobs u l-imbit waqt li il-kor kappella Sancte Maria Assunta taħt id-direzzjoni ta' Carmel P. Grek tkanta dan l-innu tant xira għal liturġija tal-lum, liturġija tal-Epifanija, il-festa tal-maġi illi jaslu f'Betlem quddiem il-Messija mwieled.
Il-ġen tal-maġi jixbaħ lill-ġen tal-Papa Benedetto għalilna il-Kardinal Mario Grech fl-omelija tiegħu. Propju għaliex it-tfittxija ta' Ġesu Kristu, il-verità inkarnata, l-istilla ta' ħajtu, ġalitu jagħmel affarijiet tal-ġen. U għalihom ħalli Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla, il-missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek, maħniex ser nofrulek iżjed deb, inċens u mirra, imma lill-ibnek Ġesu Kristu li taħt iġbijat ta' dawn l-offerti huwa is-sagrifikat u mod lilna bħala ikel u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex inti llum dawwalt il-ġinus meta urejthom fi Kristu il-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut inti fejjaqtna bis-seb ġdejt tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantaw bla jeda. Sun cieli e terra, mia tua. Venit in nomine Domini, Hosanna. Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Għaddis għalhekk nitolbok dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ġisem imqaddis ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku kol wara l-iklam ħal-kalċej, reġa' rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċej ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddis ta' Ġesu, imċarċar għalija fuq is-salib, jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni
u rroddu lek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jissoqli. Il-Kardinal Marju li qiegħed imexxi lill-Ewkaristija, l-Isqof George, l-Isqof Savio, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek il-Papa Emeritu Benedittu 16 li joxbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħalibnek, ekku kol fibnek u bħalibnek jirxoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawle tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Omtalla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna li jintej fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li inti trid fija, int li teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenjien dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Fil-liturġija tal-lum tal-Epifanija tal-Mulej, fit-talba fuq l-offerti, il-Knisja titlob fil-ħnina tiegħek Mulej, ħares lejn din l-offerta tal-Knisja tiegħek. Maħniex nofrulek iżjed deb, inċens u mirra, iżda l-dak illi bihom intwera minn kien, ibnek Ġesu Kristu, is-sagrifikat u moti bħala ikel għalina. Tassew dik it-tarbija ċkejkna ta' Betlem illi qudiema niżlu jaduraw il-maġi hija l-istess iben ta' Alla l-ħaj illi fl-Ewkaristija isir għalina mill-ġdid ikel biex nikluh. Bħalma sar f'dik il-maxtura ċkejkna u f'qajra tal-ar ta' Betlem.
Dan huwa l-misteru ħaj tal-Ewkaristija illi l-Papa Benedittu 16 tant ħabb. L-enċiklika tiegħu l-ewwel waħda Deus Caritas Est hija tfakkira kontinwa illi l-imħabba ta' Alla deret tassew għalina f'ibnu Ġesu Kristu magħmul bniedem. Għalhekk aħna li ninsabu maquda l din iċ-ċelebrazzjoni anke jekk minn djarna u ma nistgħux nitqarbnu, ejjew nitolbu bil-qalb. Ġesu, jiena nemmen li jintinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Infakrukom illi dinja xandira diretta mill-Knisja Katedrali tal-Assunta fil-Belt Victoria Għawdex, fejn il-Kardinal Mario Grech, akkumpanjat mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma, min-Nunzju Apostoliku il-ġdid f'Malta, kif ukoll mill-Isqof George Buġejja ta' Tripli, qiegħed imexxi din il-quddiesa b'suffraġġju tar-Ruħ Għażiża tal-Papa Emeritu Benedittu 16. Ejjew noffru anki jekk spiritwalment din it-qarbina għal roħ il-Papa Benedittu. B'tama sħiħa illi l-mulej fetaħlu dirajħ beraħ biex jilqgħu fil-glorja tal-ġenna u tassew jippremjah għall-imħabba kbira li wera leħ, għas-servizz umli, diżinteressat u dedikat, dik l-imħabba, dik il-ħlewwa, dik id-delikatezza tiegħu għal ġid tal-Knisja u tad-dinja.
Cooperatores Veritatis. Dan kien il-motto li kien għażel Benedettu 16 meta kien laħaq Arċisqof ta' Munich u Freising. Il-Papa kien ħatru f'din il-kariga importanti imma għal ftit snin biss għaliex imbagħad sejjaħlu Ruma biex ikun prefett tal-kongregazzjoni llum id-dikasteru tad-dottrina tal-fidi. U tassew f'ħajtu kif qalilna l-kardinal fl-omelija tiegħu fittex dejjem ħaġa waħda, il-verità. U din il-verità saba fil-persuna ta' Sidna Ġesu Kristu. Nkomplu issa bl-aħħar parti ta' din iċ-ċelebrazzjoni, ir-riti tal-aħħar li bihom tagħlaq din il-qudiesa tal-lejla b'suffraġġju ta' ruħ il-Papa Emeritu Benedettu 16 illi għandu din ir-rabta sabiħa wkoll mal-Knisja f'Għawdex anki għaliex it-tieni segretarju tiegħu għal xi snin kien Monsignor Alfred Xwiereb illum Nunzju Apostoliku fil-Korea u l-Mongolja. Mulej mexxina dejjem u kullimkien bid-dawl tiegħek tas-sema biex fema safja narfu l-misteri qaddisa li fihom oġbok tatina sem u nirċevuhom kif jixraq b'imħabba kollha bi Kristu Sidna. Amen. Jidher li ħanisimgħu kemm Brothers and min-Nunzju sisters il-ġdid. in the Lord, li kluviche u wachta min kon, li stige in vassal lisbach sorgat, ta udasia diau Papa Francisco, Iadu Jehu piacere per memorie spiche la ziara apostolica diau sena l'ochra. The Church uses the term celebration even in a suffrage Mass. This evening, deep down in our hearts, we have feelings blended with sorrow and joy. To tell the truth, for the demise of His Holiness Pope Emeritus Benedict XVI, I feel more sorrow and then joy. Sorrow because I lost a beloved friend who consecrated me as bishop and taught me a lot of good things. Joy because I still have fond memories of him, especially in the last phase of his life journey towards the heaven. He is like the star that leads the three magi to Jesus. Allow me to share some personal experiences. Ever since his retirement in 2013, I've been so blessed to be received by him every now and then. Usually, we said the rosary together. Then we had a casual chat. At the end, he would ask me to tell him a joke. The encounter was concluded with a hearty laughter. Once, he did not feel well, but still received me. I told him a joke, but before reaching the punchline, he had already fallen asleep. But then a few months later, I really thought it was about his time. I was upset. But then a few months later, we met. He became smart again and did not forget to ask me for a joke. Every now and then, he surprised me with his sense of humor. I brought him some gifts like ginseng tea, chocolates, honey. Then he told me, perhaps we need to open a supermarket. Then I came to understand that we should not be tied up by the courtesy of gifts. He had a small purse for his rosary beads. I took his and gave mine to him. Of course, mine is much better than his. Ever since then, he always showed me
the small purse that I gave him. Once he said, "We are the only 2 bishops in the world to use a bear in the coat of arms." And it is true. His is a bear from Germany, and mine is a panda bear from China. Once in Vatican Garden, we were walking back to his house, the monastery of Madre Ecclesia. A cat was on the way. The Pope started to call it in Italian, "Micio, Micio." His voice so sweet, tender, and childlike, "Micio, Micio." But the cat ignored him. Then the Pope said, "Oh, it is a snobbish cat." Yes, but it is the Holy Father, the affectionate Father, who commented it. He gave me some good books, and I gave him a forbidden book. It is a Japanese novel called Silence, translated in Italian, about the Western missionaries in Japan in the 17th century. I told him that in the 1960s, it was kind of book forbidden by the Japanese bishops. Then he whispered to me, "Oh, it must be a very interesting novel." And I said in a defensive way, "Yes, anyway, this Japanese author, Mr. Susaku Endo, was a Catholic, though seldom went to church." Then the Pope whispered again, "Well, Mr. Endo probably would not like to become a fanatic." Once I gave him a Korean video, and we watched it together. It was about a true story of 2 young Koreans, John and Lutgard, in the time of persecution of the 19th century. They did not know each other, but coincidentally, they both wanted to consecrate their virginity to Christ. However, the local culture then would not allow them to do so. Through a priest, they came to know each other and their minds too, and thus agreed to get married, so that under the veil of marriage, they might live a chaste life. Later, unwittingly, the 2 young people fell in love with one another, and with tremendous effort, they remained nonetheless chaste. Soon after, John, the husband, was arrested for not abandoning the faith, and a few months later, Lutgard, the wife, as well. Their genuine love supported each other until their martyrdom. Benedict XVI commented, "Strong love for God and for people. Love wins everything. Love is stronger than death." That evening, I was rewarded with a German dinner, that is, German beer, German Wurst, German bread and cheese. God is love. It is his leitmotif. With God's love, we can love others genuinely. Pope Emeritus was generous in showing his affection and friendship, as once he wrote to me, "Per rendere visibile la mia profonda amicizia per lei, to make visible my profound friendship to you." Now he is in heaven. He is friend of you, and you his. His life was intermingled with the ups and downs, and his pontificate with the storm and calm. It was on 25th November last year that we prayed the rosary together and with a joke as usual. He was so peaceful, so serene. In him, I perceive his friendship with Jesus, and with this friendship, he dared the dark door of death. Cis huti kuno hifbib ta Gesù, na curacum cu succes, grazie hafna.
Nek smajna dawk il-kummenti ħelwin tal-Nunzju Apostoliku Savio Hon Tajfaj Salesjan anke dwar il-biberija personali tiegħu mal-Papa Benedettu 16, diversi aneddoti anke li jinislu dbissima. Nirċivu issa il-barka tal-aħħar mill-Kardinal Mario Grech. Qabel ma jieħdu l-barka rrid ngħid grazzi lill-Isqof tagħna li għamil l-istedina u tan il-possibilità li nitlob ma' din il-komunità. Grazzi. Il-mulej ma'kom ħbibtiegħi. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U bil-kant tal-aħħar illi qed nisimgħu diġà fl-isfond tasal fit-tmiema din il-quddisa b'suffraġġju għal ruħ il-Papa Emeritu Benedettu 16. Quddisa li tmexxiet mill-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech, Segretarju Ġenerali tas-Sinodu. U miegħu ikkonċelebraw l-Isqof Tawdex Anton Teuma, il-Vigarju Apostoliku ta' Tripli fil-Libja, l-Isqof George Buġeja Franġiskan, u n-Nunzju Apostoliku l-ġdid għal Malta u l-Libja Savio Hon Tajfaj. Bħala Knisja Fawdex flimkien mal-Knisja f'Malta u ma' ħutna l-insara mad-dinja kollha, ejjew nkomplu nirrakkomandaw ir-ruħ ta' Benedettu 16 fidejn il-ħnina ta' Alla u li f'ħajtu fittex dejjem il-verità li hu Ġesu Kristu ħajsib lilu issa jilqgħu fl-eternità. Papa Benedettu 16 itlob għalina. Il-lejla tajba lil kulħadd.